Il-fatt li Malta qed tirreġistra tnaqqis fil-produzzjoni industrijali u element li jħasseb lill-ekonomisti għal fatt li dan qed isir propju meta l-pajjiż ma jinsabx f'riċessjoni u meta ħafna pajjiżi Ewropej issa ħarġu jew qed joħorġu mill-perjodu negattiv li kienu fih. Jirriżulta li filwaqt li l-Greċja, pajjiż li għadu f'riċessjoni, naqset il-produzzjoni industrijali bi kważi 7%, Malta naqset il-produzzjoni industrijali b'4%. Jirriżulta wkoll li kienu biss 8 pajjiżi li rreġistraw tnaqqis fil-produzzjoni industrijali għaliex il-pajjiżi l-oħra kollha tal-Unjoni Ewropea rreġistraw żieda. Dwar dan it-tnaqqis ikkonfermat mill-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, Net News tkellem mal-ekonomista Kan Farrugia li jsostni li hemm elementi oħra ta' tħassib f'din is-sitwazzjoni. Il-produzzjoni mhux biex naqset mill-proporzjon tagħha, imma naqset anki b'4%. 4% f'temp ta' sena huwa proporzjon kbir. L-ekonomista Kan Farrugia jsostni li dan it-tnaqqis qed iwassal biex Malta titlef il-kompetittività. Dan huwa sintomu li Malta qed tnaqqas mill-produttività tagħha, mill-effiċjenza, mill-kompetittività. Dak li jfisser u jekk hemm post lok għal kompetittività dan huwa fis-settur industrijali. Dan it-tnaqqis jista' wkoll ikollu effetti oħra. L-iktar pajjiż fl-Ewropa li għandu l-ogħla standard of living. Kieku aħna daw l-industriji li innexxina nżommu, jiena nibża illi dak il-4% jirrifletti sens ta' noqqas ta' produttività fuq l-ekonomija kollha. U ħarġet biss bil-produzzjoni industrijali. L-ekonomista Farrugia jsostni li quddiem din is-sitwazzjoni il-Gvern għandu jimbarka fuq kampanja qawwija ta' relazzjonijiet pubbliċi biex permezz tagħha il-pajjiż jattira l-investiment.